L-aċċident serju li fih uffiċjal tal-Korp tal-Pulizija ndarab waqt il-qadi ta' dmirijietu għandu jservi bħala tfakkira li s-sigurtà u r-rispett lejn il-liġi għandhom jibqgħu priorità assoluta f'pajjiżna. Il-Ministru għall-Internu s-Sigurtà Glenn Bedingfield qal dan waqt li kienet jindirizza seminar organizzat mill-Assoċjazzjoni Maltija tal-Kolletturi tal-Armi fl-okkażjoni tal-20 anniversarju mill-introduzzjoni tal-att dwar l-armi f'dar il-Mediterran. Il-Ministru sostna li s-soċjetà ma tistax taċċetta mentalità fejn individwu jiddeċiedi li jpoġġi l-ħajja ta' ħaddieħor fil-periklu. Illum il-konferenza tal-Amax ġiet fid-del ta' dak li ġara l-bieraħ li jkollok l-armi fl-idej. U l-inċident li għadni xukjani għadni mdejja u anke rrabjat pal-pija tal-poplu Malti naħseb illi fetaħ li għajnejja bħalma jiftaħ l-għajnejn ta' ħafna nies dwar l-armi illi jkunaw fl-idejn, dwar ir-regoli, dwar il-vetting tan-nies illi jkollhom l-armi u naħseb dik li għandha tkun triq quddiem. L-20 sena mill-introduzzjoni tal-att dwar l-armi hija data importanti, mhux biss għal daw kollha involuti iżda wkoll għall-Istat Malti li matul dawn is-snin bena qafas legali li rnexxielu jgħaqad żewġ prinċipji fundamentali: il-libertà ta' min juża jew iżomm arma b'mod leġittimu u responsabbli u d-dmir tal-Gvern li ħares is-sigurtà taċ-ċittadini kollha. Hawn intqal ukoll li l-imġieba ta' kull sit ta' arma tan-nar tħalli impatt dirett fuq ir-reputazzjoni tal-komunità kollha. Għalhekk imġieba responsabbli issaħħaħ il-fiduċja tal-pubbliku u tħares il-futur tal-isports u l-attivitajiet leġittimi tal-isparar. Għal din il-konferenza kien hemm preżenti wkoll l-Speaker tal-Kamra tad-Deputati Carmelo Abela fejn faħħar il-ħidma tal-Amax filwaqt li fakkar l-importanza ta' konsultazzjoni, serjetà u d-dixxilpina bejn assoċjazzjonijiet u l-Gvern.